x'inhuwa il-metodu tat-talb bil-kelma tal-Alla miktuba bl-Iskrittura imsejjaħ il-Lectio Divina. Il-kelma Lectio Divina jfisser qari spiritwali, qari divin. Mela l-qari fil-kuntest tal-fidi, qari attent tal-kelma tal-Alla bil-fidi li fih imbagħad din il-kelma tal-Alla issir meditazzjoni, issir talba u ssir kontemplazzjoni. Il-metodu tal-Lectio Divina huwa metodu li juża il-kelma tal-Alla miktuba għal kontemplazzjoni, għal meditazzjoni, għal riflessjoni fuq il-kelma tal-Alla miktuba. Wieħed mill-metodi ta' dan it-tip għaliex anke ir-Rużarju Mqaddes huwa wkoll riflessjoni, meditazzjoni dwar misteri li il-kelma tal-Alla fl-Evanġeli speċjalment waslilna u aħna nikkontemplaw u nitolbu bihom. Il-metodu tal-Lectio Divina għadda mill-prova ta' żmien. Għaliex fil-fatt taħ il-forma klassika ta' 4 tarġiet jew 4 skaluni l-abbati ta' Chartreuse fi Franza li kien jismu Guigo it-Tieni. Dana kellu wieħed mill-patrijiet tiegħu, mill-monastiċi tiegħu, illi talbu jgħidlu metodu biex hu jkun jista' joqrob iżjed lejn Alla, metodu ta' talb. Dana l-abbati Guigo it-Tieni li miet fis-sena 1193 jagħti lil dan il-ħabib tiegħu Ġervasju f'kitba qasira sempliċi jisimha Scala Claustralium jew inkella Scala Paradisi. Is-sellum jew it-taraġ għal monastiċi jew inkella is-sellum għal ġenna. F'dan il-metodu li jippreżenta Guigo it-Tieni l-ħabib tiegħu Ġervasju jagħtih dan il-metodu tat-talb bl-Iskrittura bil-kelma tal-Alla miktuba f'4 skaluni. Fil-fatt jgħid f'din l-ittra li jikteb lil Ġervasju l-ħabib tiegħu jgħidlu ftit fih skaluni dan is-sellum imma saqajh imissu l-art u rasu tmiss is-sema għalhekk huwa skala taraġ sellum lejn il-ġenna. U jagħti 4 skaluni. L-ewwel nett il-lektio li tfisser il-qari. Imma qari mhux biss qisna qed naqra biss il-gazzetta, imma qari attent għal kull kelma illi hemm f'dak it-test li qiegħed naqra u wkoll qari fil-fidi. U l-attitudni li jippreżenta anka Guigo f'dan il-metodu klassiku tal-Lectio Divina jieħu l-attitudni mit-tieni ittra lil Timotju kapitlu 3 vers 16. L-Iskrittura kollha hija imnebħa minn Alla. Mela allura meta ħanibda nagħmel dan it-talb permezz tal-Lectio Divina f'din l-ewwel tarġa tiegħu tal-Lectio qari attent fil-fidi qegħdin ngħidu, issir fl-Iskrittura, issir il-qari isir ta' test mill-Iskrittura, mhux minn pereżempju ktieb spiritwali sabiħ laqqas mill-Quran jekk trid jew minn kitbiet spiritwali anke ta' reliġjonijiet oħra. Lectio Divina issir mill-Iskrittura. B'dan il-mod qari attent jiena nista' nibda diġà nirrispondi l-ewwel mistoqsija li tqum f'din l-ewwel tarġa, f'din l-ewwel skaluna x'qiegħed jgħid it-test. Jekk irrid nitlob b'test mill-Bibja, irrid inkun naf sewwa x'jgħid dan it-test, għalhekk huwa qari attent. Imbagħad it-tieni skaluna, t-tieni tarġa ta' dan il-metodu hija tarġa msejħa meditazzjo. Il-meditazzjoni, ir-riflessjoni, allura li jiena ninżel iżjed fil-font ta' dak li qiegħed jgħid Alla f'dan it-test, imma x'qiegħed jgħid lili permezz ta' dan it-test. U allura qisni jiena insir Samuel, rakkonti jew insibuh f'dal-każ fl-ewwel ktieb ta' Samuel il-kapitlu 3 vers 10. Samuel lil Alla jgħidlu tkellem mulej għax il-qaddej tiegħek qiegħed jisma'. L-importanti mill-ġdid tas-smieħ tal-kelma tal-Alla anke f'dan il-metodu.
biex hemmhekk nirrispondi l-mistoqsija x'qiegħed jgħid Alla lili permezz ta' dan it-test. B'dan il-mod allura ninżel dejjem iżjed fil-fond ta' x'qiegħed jgħidli Alla. U għalhekk huwa talba wkoll. Imma b'dan il-mod allura jiena nista' nibda diġà li f'dan it-test li qiegħed nitlob bih nimmarka jew ninnota kelma li nħossha iżjed qawwija, jew frażi li qisha tolqotni iżjed, jew inkella l-messaġġ kollu tat-test li nkun qiegħed nitlob bih donnu iktar mis-soltu. Għax dak ikun fil-fatt diġà jekk qiegħed nagħmlu f'qatt ta' fidi u anke fi spirtu ta' talb, Alla qiegħed ikellimni permezz ta' dan it-test. U allura inħoss it-test ikellem lili personali. It-tielet tarġa jew skaluna ta' dan il-metodu hija l-orazzjo, it-talb. Jiġifieri l-kelma tal-Alla issa li jiena diġà nżilt fiha, li jiena diġà bdejt naqbad biex ngħidu hekk naqta mill-fjur ta' dan it-test b'mod iktar profond, issir it-talba tiegħi. Allura l-mistoqsija tkun issa x'se ngħid jien lill-Alla li kellimni permezz ta' dan it-test. U allura l-attitudni f'din it-tielet tarġa issir l-attitudni ta' Marija li nsibu fl-Evanġelju ta' San Luqa fil-kapitlu 1 fit-tħabbira tal-Anġlu lil Marija, il-vers 38. Hawnien il-qaddejja tal-mulej. L-qaddejja jiġifieri dik li rrid bir-rieda ħilsa tiegħi nagħmel dak li jixtieq Alla minni. Mela Alla li kellem lili permezz ta' dan it-test fit-tieni skaluna, issa jien x'sa ngħidlu permezz ta' dan it-test wara li kellimni hu. Ir-raba' skaluna imbagħad tkun il-kontemplazzjo. Kontemplazzju ma tfissirx li sa nibda nara r-raġġi ħerġin minni jew ninqata' mill-art. Kontemplazzju tfisser noqgħod ma' Alla fit-tempju tiegħu, templazzju. Issa it-tempju huwa s-simbolu l-aktar qawwi tal-preżenza tal-Alla fost il-bnedmin. Mela li jiena permezz ta' dan il-metodu Alla jkellimni, jiena nwieġbu fit-talb tiegħi, il-kelma tal-Alla ssir talba fija, jiena se naraf biex ngħidu hekk ftit iktar mill-faċċati ta' Alla differenti. Se nidħol iżjed fil-preżenza ta' Alla. Fil-fatt l-iskop ewlieni tal-metodu tal-lezzjo divina huwa proprju li jiena noqrob dejjem iżjed pass jew inkella skaluna f'relazzjoni personali u intima ma' Ġesu Kristu il-mulej u Alla tiegħi. Allura l-attitudni tkun dik li nsibu pereżempju fis-Salm 4 vers 7, itfa' mulej id-dawl ta' wiċċek fuqi, ħalli jien narak aħjar, insir nafek iżjed, naqbad iżjed x'inhuma l-fattizzi tiegħek min inti il-karattru tiegħek. Il-lezzjo divina tista' ssir b'mod individwali, persuna waħida, imma tista' ssir ukoll b'mod ta' grupp. Allura, jekk pereżempju parroċċa trid tiddixxerni kwistjoni jew sitwazzjoni partikolari, trid tiddixxerni, trid tagħmel pjan pastorali pereżempju, ikun mod tajjeb ħafna kif nibdew dan il-pjan billi nitolbu fuq test partikolari li jista' jkellem lil dik il-komunità tal-parroċċa propju bil-metodu tal-lezzjo divina. Fil-metodu tal-lezzjo divina barra dawn l-erba' tarġiet jew skaluni hemm min iżid tarġiet oħra fosthom l-iktar li tiżdied hija l-iskaluna tal-akzjo, l-azzjoni. Jiena naħseb li għandna noqogħdu attenti ħafna meta nżidu skaluna bħal din, akzjo. Għax mhux dejjem Alla jitlob minni azzjoni fil-konkret b'dak il-mod. Jista' jkun jitlob minni iżjed silenzju, iżjed skiet, iżjed li ma nagħmel xejn imma nisma' iżjed. U allura meta nżidu dawn it-tarġiet noqogħdu attenti li Alla mhux dejjem jitlob minna xi azzjoni, xi attività.